Eccellenza tiegħek President ta' Malta, Onorevoli Ministru Owen Bonnici, Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali, Aziz Chairperson tal-Kumitat Festi Nazzjonali u membri tal-Kumitat Festi Nazzjonali fiħdan Festivals Malta, CEO ta' Festivals Malta, President u membri tal-Akkademja tal-Malti, eżis sinjuri, nilqawkom għal din il-lejla ta' tifkira fġieħ il-Poeta Nazzjonali tagħna, organizzata ta' kull sena mill-Kumitat Festi Nazzjonali u l-Akkademja tal-Malti. Inħossuna tassew onorati illi kommemorazzjonijiet bħal dawn qed jingħataw il-patroċinju distint mill-President ta' Malta. Ta' dan aħna mill-aktar onorati u grati. Kienet tassew ħaġa xirqa illi din il-kommemorazzjoni l-organizzaturi ħadu ħsieb jorbtu u jfakru żewġ anniversarji eżis. Dak ta' elu il-100 sena mill-ewwel ħarġa ta' il-Malti, mill-laqda tal-kittiba tal-Malti, pubblikazzjoni li għadha magħna sal-lum, u elu il-200 sena mill-ħatra ta' Michel Anton Vassalli bħala l-ewwel lettur tal-Malti fl-Università. Hemm rabtiet storiċi importanti bejn Dunkarm u il-Malti kif ukoll ma' Michel Anton Vassalli kif se naraw matul dan il-programm. Nirringrazzjawkom illi joġobkom tonorawna bil-preżenza tagħkom u nistieden issa lill-eċċellenza tagħha l-President ta' Malta biex tagħmel id-diskors tagħha. Nagħtikom merħba u iltqajna hawnhekk il-lejla biex bħasni moddija sena wara sena nagħtu ġieħ lil Dunkarm, il-poeta nazzjonali. Dunkarm wild ħażebbuċ bit-tfulija umli kellu trobbija sempliċi ħafna li sawret feħ il-finezza u l-imħabba lejn dak kollu li ju ta' ġensna. Il-figuri tal-ġenituri tiegħu, ommu bidwija u missieru baħħar, ippermettewlu jara, jeżamina u jinterpreta dak li kien hemm madwaru perspettiva umana ħafna, għax seta' jmiżbideħ u janalizza b'moħħu il-karattru tal-Maltin. Dunkarm bħala poeta nazzjonali jiġbor fil-kitbit tiegħu is-sentimenti u l-valuri kollettivi li għalihom kull poplu jaspira. Fi kliem ieħor fil-kitba tiegħu jikkristallizza il-karatteristiċi tal-poplu u dal-poplu muħadd li fil-poplu Malti Wawċi. Huwa jiċċelebra l-istorja ta' pajjiżna u jirrifletti dwar il-mixja tagħna sa minn żmien bikri u fejn meta aħna l-antenati tagħna dejjem urew ruhom reżiljenti meta affaċċjati bi problemi. U għalhekk kruċjali li nifhmu l-importanza dejjema tal-figura ta' Dunkarm fejn tidħol l-identità tagħna, fuq kollox fejn tidħol l-irsien tagħna, il-lingwa Maltija. Il-kommemorazzjoni tal-lum hija mument li għajna nerġgħu nitfgħu ħarsitna fuq dan il-personaġġ, fuq il-messaġġ tiegħu aktar milli fuq affarijiet oħra u kif minn dan il-messaġġ nistgħu nisiltu ħsibijiet u riflessjonijiet li huma attwali, utli u li għadhom rilevanti għal żminijietna. L-isfidi li ġġib magħha l-bidla u li qed nesperjenzaw fiż-żminijiet tal-lum esperjenzhom ukoll l-istess Dunkarm. L-identità Maltija fi żmienu kienet soppressa mhux ftit mill-influwenza tal-kolonja Brittannika. Huwa għex fi żmien fejn il-Malti kien maqbud bejn mhux biss żewġ ilsna barranin, iżda wkoll bejn żewġ kulturi barranin. Fl-ewwel kitbit tiegħu bil-Malti, Dunkarm għaraf li l-għażla ta' kitba bil-lingwa Maltija anke kontra dak li kien ikkonsidrat aċċettabbli fi żmienu, kienet waħda naturali għaliex l-irsien Malti huwa dak l-irsien li kien jikkomunika bih kuljum ma ta' madwaru. Il-mibki Professur Oliver Friġġieri jiddeskrivi lil Dunkarm mhux biss f'termini letterali bħala promotur
tal-ilsien Malti permezz tal-kitbit tiegħu, iżda wkoll bħala simbolu ħabbriki fejn tidħol l-identità tagħna. F'dawn it-termini, Dunkarm serva ta' promotur ħabbriki tal-ilsien Malti permezz tal-ilwori li serva tul il-karriera tiegħu fosthom bħala President tal-Akkademja tal-Malti. U propju l-lejla qed infakru wkoll il-100 sena anniversarju mill-ewwel edizzjoni ta' il-Malti, il-pubblikazzjoni tal-istess akkademja li tagħha Dunkarm kien editur għal bosta snin. Il-ħidma tiegħu id fit max-xogħol li kien qed jagħmel Petru Pawl Sajdon permezz tat traduzzjoni tal-Bibja komplet fuq ix-xogħol ta' Vassalli u ittiet it-triq għall-istandardizzazzjoni u promozzjoni tal-ilsien tagħna anke fost l-akkademiċi li kienu jippreferu lingwi alternattivi. Din is-sena jaħbad ukoll il-200 sena anniversarju minn meta Michiel Anton Vassalli ġie maħtur bħala l-ewwel lettur tal-Malti fl-Università ta' Malta. Kien Michiel Anton Vassalli kif ukoll Dunkarm Bsajla kienu figuri illi wittew it-triq tal-identità tagħna permezz tal-irsien tagħna. It-tnejn ħassew li l-Malti kien il-qalba tal-poplu tagħna u li mingħajru ma setgħetx teżisti kultura awtentikament nazzjonali. Skużawni, tax dawn għandu jkun weħlu. Issa, il-pedamenti li ħejja Michiel Anton Vassalli bil-proċess ta' purifikazzjoni tal-grammatika u l-lessiku Malti minn dak Taljan ġew imsaħħa wkoll minn Dunkarm bil-kitbit tiegħu. Huma f'dawn is-sitwazzjonijiet li Dunkarm kien kruċjali biex l-użu tal-Malti jiġi regolarizzat u jingħata postdenju bħala l-irsien nazzjonali tagħna. Il-Malti llum jinsab f'salib it-toroq. Is-sentiment nazzjonali juru żieda ta' użu tat-tieni lingwa, jiġifieri tal-Ingliż, flimkien ma' dik Maltija u qed jiġi reġistrat tnaqqis fl-użu tal-lingwa Maltija bħala l-lingwa primarja tagħna. Mill-aħħar edizzjoni tal-eżerċizzju annwali l-Istat tan-Nazzjon ħareġ illi l-użu tal-Malti miż-żgħażagħ tagħna baqa' jonqos tul dawn l-aħħar snin. L-użu tajjeb tal-lingwa, il-lingwa għandu jkun inkoraġġit bl-istess spirtu patriottiku li bih Dunkarm ħadem biex il-Malti jkun meqjus bħala l-irsien nazzjonali. Jeħtieġ li l-Malti jintuża b'mod kif suppost u xieraq, jintuża f'kull qasam tas-soċjetà u minn kull ġenerazzjoni fis-soċjetà tagħna. U n-nuqqas tarfin tal-użu tajjeb tiegħu għandna naraw kif nistgħu nelbuh. Hemm bżonn li jsir in-prinċipju dan permezz tal-użu ta' kliem Malti ġa eżistenti, ġa użat u li biżmien jekk maħniex ser nużaw dal-kliem jaf jintilef. Dan ma jfissirx illi ma nirrikonoxxux illi biex l-ilsien Malti kif jixraq jibqa' ilsien ħaj ma jevolġvix ma' żminijiet jew inkella ma jiġborx fih ukoll vokabularju ġdid li jkun jirrifletti żviluppi fil-mixja tal-umanità. Il-lingwa Maltija mhijiex statika, hija lingwa ħajja u dinamika u tevolvi skont il-bżonn ta' min ikun qed juża. Aktar ma nużawha, aktar nżommuha rilevanti għal żminijiet kollha. Il-ħidma mill-entitajiet governattivi u mill-Akkademja tal-Malti fost it-tfal u żgħażagħ tagħna biex jitjieb il-livell tal-litterizmu hija ta' min jinkoraġġija bil-kbir. Għandna naraw li l-Malti jintuża aktar fost it-tfal
fl-istadju bikri tal-edukazzjoni informali tagħhom, fiċ-child care u fid-dar fit-trobbija tagħhom. Fuq kollox, għandna nkunu aħna minn ta' quddiem biex naqraw bil-Malti u naħeġġu oħrajn jagħmlu bħalna. Fid-dawl ta' dan, ħarsitna d-dur Lendunkarm, mhux biss bħala poeta romantiku u liriku, imma bħala patriot Malti li xpruna l-qudiem l-użu tal-Malti biex dan jieħu postu f'dik li jien ngħidilha is-sajki tagħna, il-ġeneru, il-qalba ta' dak li għamilna Maltin. U rridu nkunu aħna li nonoraw il-ħidma ta' dawk li ġew qabilna, billi nispiraw ruħna mis-sagrifiċċji li jagħmlu huma. Nirringrazzja lill-Akkademja tal-Malti u lill-organizzaturi tas-serata tal-lejla illi kull sena jaraw illi huwa dover illi lil Dunkarm u għandna wkoll patriotti oħra tal-sinna u tal-identità tagħna b'mod jew ieħor infakruhom u ntuhom ġieħ. Grazzi tal-li qed iżommu l-memorja tagħhom ħajja u tinsġuha mal-memorja kollettiva ta' pajjiżna ma' żminijiet. Grazzi minn qalbi. Grazzi ħafna eċċellenza ta' dan id-diskors, tassew għandna nixtarruh u naqsmuh mal-bqija tal-poplu Malti. Fil-fatt, tassew ħaġa xirqa illi jkun mal-bqija tad-diskorsi tiegħek fis-sit elettroniku ewlieni tal-President ta' Malta. U issa jmiss li nintervjeni issa mużikalment jiena. Fil-fatt, din hija kanzunetta li titkellem propju dwar il-lingwa tagħna. Dawk li studjaw u ħabbew il-Malti jgħidulek li l-sinna huwa il-sin qadim u jmur lura anki aktar minn 1000 sena. Il-sin qadim b'istorja twila imma l-żmien twil u forsi twil wisq kien mitkellem biss. U kif jgħid il-Malti il-mhux miktub huwa maħrub. Il-Malti baqa' magħna minkejja l-preġudizzji koroħ li hu tajjeb biss għal ġorġina jew li hu xi insien inferjuri illi ma jwaslek imkien. Il-kanzunetta li se nsemmalkom issa għandha tfakkarna f'dan kollu għaliex hija appuntu spirata mill-kelma tagħna, il-kelma li tatna omna u li biha aħna narfu lil xulxin. Kif qal Dunkarm li biha aħna Maltin sewwa. Din il-kanzunetta inkitbet minni u b'kollaborazzjoni ma' Paul Jordi Majna, il-lejla se tisimgħu arranġament differenti bl-akkumpanjament ta' Jacob Portelli fuq l-arpa. Tilfu li l-klim u fej tfittixhom fil-sin xwejħa jima nodduhom serqu li l-ulit u flok ħadu ħsiebhom god tfal il-tema f'istitut għafluhom ma jien kont l-ewwel ħoss li għamlet tarbija u namrati baqgħu ifissru imħabbithom bija u fil-ħana tat-te mal-bigella u l-galletti isservu l-varjanti u id-dialetti fil-pjazzi fuq ix-xogħol kulħadd jitkellem sewwa bl-aktar il-sin li ħosta ġewwa fejn tidħol il-qalb stej sewwa it-teorija u bin-nar baqbaq il-kliem isir poeżija. Hitu li l-kmiem riduni sempliċi
xitla minn sija bilaċ bla fjuri ma jien kont l-ewwel ħoss li għamlet darbija u namrati baqgħu ifissru imħabbithom bija fil-ħanu tat-te mal-bigilla u l-galletti jisservu l-varjanti u d-dialetti fil-pjazzi fuq ix-xogħol kulħadd jitkellem sewwa bl-aktar il-sin li ħosta ġewwa fejn tidħol il-qalb x'tiswa it-teorija u bin-nar baqbaq il-kliem isir poeżija u l-kelma mitlufa mazza u fgħada tistenna l-moment li terġa' issib il-quċċata għax fija volumi kbar ta' storja dar minnar l-identità ta' poplu u l-memorja u fil-ħana tat-te mal-bigilla u l-galletti jisservu l-varjanti u d-dialetti fil-pjazzi fuq ix-xogħol kulħadd jitkellem sewwa bl-aktar il-sin li ħosta ġewwa fejn tidħol il-qalb x'tiswa it-teorija u bin-nar baqbaq il-kliem isir poeżija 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 M'hemmx dubju illi Sur Charles Colleiro kien il-promotur ewlieni ta' dawn il-kommemorazzjonijiet bit-tħeġġiġ u l-ħidma konsistenti tiegħu fil-ħdan il-Kumitat Festi Nazzjonali, il-poeta nazzjonali baqa' jitfakkar sena wara l-oħra b'mod dinjitus mill-ogħla awtoritajiet ta' pajjiżna. U nistgħu ngħidu illi ta' kull sena jieħu ħsieb jiktbilna u jaqralna poeżija dedikata lil Dunkarm. Is-sena li għaddiet kitbilna u qralna ġmiel ta' sunett Shakespearean Lanja mill-qabar tidwi. Nistidnuh illum jaqralna l-poeżija Erġa' Dunkarm fakkarna. Erġa' Dunkarm fakkarna. U ta' bil-ħaq, għaliex għandna bżonn narfu aħjar l-sim Malti. U kif qalet il-President, żewġ kelmiet li laqtuni, il-Malti qiegħed f'salib it-toroq. Prosit. Prosit. Dunkarm kellimna, fakkar ġrajet artna bil-kelma għażiża li qatt ma talbna. Ġeddet ġofina l-għozza ta' mħabbitna, l-sien li twilet magħna jibqa' f'qalbna. Xerret fostna laqda bejnietna sħiħa, saħħaħ id-den ta' min qed imexxina. Fakkar il-ġmil ta' dell-art ħelwa tagħna, omna mill-ġuf ma' snin li kibru magħna. Kif taħseb xtajt dik kieku terġa' fostna tiġi tarana, tisma' l-leħen tagħna bil-kelma li fi żmienek kienet safja, ħilsa mill-ilsna dieħla kuljum magħna. Tkellem, għajdinna
kif sertala l-inna bil-bidla tal-kampanja ġmili ħaddar fl-ambjent li xkien fil-ħoss ta' baqqun jonġor bil-ġebel tiela kull imkien jitkattar. Ftakar fuljenna li fit-twalit tagħhom qegħdin isibhom ċajpra wild kull ġrajja. Drawiet, femiet li dieħla inawru ġenzna jisirqu l-ideal għażiż tal-ħajja. Nixtieq dal-kwadru li pinġejt fi ħsiebi jinbidel mieħor, jixel, kollu dija. Xewqti li nerġgħu naraw sħiħa r-rieda li nozzu il-wirt għażiż tal-art Maltija. Tħallix l-ardna, ħilsa minn kull jasar. Kif kienet brabta msamra mal-barrani. Għanna sabiex narfu, nħobbu u nozzu il-wirt fil-kelma sħiħa ta' tradizzjoni. Ejjew flimkien. Inollu l-leħen tagħna. L-din l-art ħelwa, dejjem kullimkien għati mulej il-barka l-inna u lieda islim li jibqa' magħna mingħajr tmiem. Fil-bidu tal-programm fissirna illi hemm rabta importanti bejn Dunkarm u l-pubblikazzjoni il-Malti tal-Akkademja tal-Malti. Dunkarm kien mill-bidu nett fost l-imsieħba tal-Għaqda tal-Kittiba tal-Malti li ftit ta' snin ilu fl-2020 iċċelebrat iċ-ċentinarju mit-twaqqif tagħha. Il-Malti rad dawl f'Marzu tal-1925, 5 snin wara t-twaqqif tal-Għaqda tal-Kittiba tal-Malti u eventwalment ir-rivista għaddit fidejh. Kien direttur tagħha, illum ngħidu l-editur tagħha. Għal xi snin u għal daqstant illum tajjeb li napprezzaw illi Dunkarm mhux biss kien poeta imma wkoll editorjalista. U nistieden issa lis-Sur Joe Borch biex jagħmel id-diskors illi ħejja għal din l-okkażjoni. Eccellenza, President ta' Malta, Onorevoli Ministru, Kap Eżekutiv ta' Festivals Malta, Chairperson, Kumitat Festi Nazzjonali, President u membri ta' l-Akkademja tal-Malti, Sinjuri. Billi din is-sena l-Akkademja qed tfakkar iċ-ċentenarju mill-ewwel ħarġa ta' il-Malti, kif smajtu, kienet ħaġa minn ewwel id-dinja li dan l-anniversarju norbtuh mal-poeta nazzjonali. Għax Dunkarm għandu rabta kbira mhux biss mal-Għaqda tal-Kittiba tal-Malti, imma wkoll mal-pubblikazzjoni ewlenija tagħha li bdiet toħroġ f'Marzu tal-1925, mit-sen ilu. Ħaġa tassew sabiħa u xierqa li nazzjoni fakkar u jagħti ġieħ lil patriotti li nisluh u kabruh, kif ifisser Oliver Friġġieri. Imqabbel mal-awturi ta' żmienu b'sajla kien sar figura sui generis, il-fatt li hu l-uniku awtur lokali magħruf bl-ewwel isem biss u indikazzjoni minnu nnifsu. Għamil isem imqar bil-poeżiji regolari tiegħu bil-Malti, hekk li minn Mejju tal-1917 beda jiffirma x-xogħlijiet tiegħu sempliċement bħala Dunkarm. Matul is-snin Dunkarm baqa' jiġi ċelebrat kemm f'ħajtu kif ukoll wara mewtu l-aktar mill-laqdiet u l-entitajiet tal-Malti. Imma dawn it-tifkiriet ma kinux fissi u kienu jiddependu minn inizjattiva volontarja. Nistgħu ngħidu l-kommemorazzjonijiet uffiċjali f'ġieħ il-Poeta Nazzjonali jafu l-bidu tagħhom mill-inawgurazzjoni tal-monument f'ġieħ Dunkarm li twaqqaf fil-Furjana f'Ottubru 2000 mill-istudenti tal-Għaqda tal-Malti Università bil-għajnuna tal-Ministeru tal-Edukazzjoni dak iż-żmien immexxi minn Dr. Lewis Gallia. Daħlu fil-kalendarju kulturali tal-Istat u qed isiru kull sena bis-saħħa tal-Kumitat Festi Nazzjonali fiħdan Festivals Malta b'kollaborazzjoni mal-Akkademja. U taħt il-patroċinju distint tal-Eċċellenza tagħha President ta' Malta. Matul is-snin l-Akkademja rabtet din iċ-ċelebrazzjoni ma' xi temi partikolari f'Dunkarm, ngħidu aħna il-patriottiżmu, l-ambjent u l-fidi li kienu ewlenin fosthom fejn stajna
Irbatna wkoll il-kommemorazzjoni ma' xi anniversarju. Ngħidu aħna fit-tifkira tal-2021 feluq il-100 sena tal-innu lil-ħuti il-Maltin nar-lotti tal-Kostituzzjoni. Għal din l-okkażjoni Maestro Dominic Gallia kien immużika għall-ewwel darba kif xtaq Dunkar minn nifsu ma' ħafna snin qabel. Din is-sena jaħbad ukoll kif smajtu eluq il-200 sena mill-ħatra ta' Mikel Anton Vassalli bħala lettur tal-Malti u f'dan il-programm se nfakruh bil-qari tas-sunet li Dunkar iddedikalu. Bis-saħħa tar-riċerka li għamel Daniel Attard fil-ktib tiegħu fl-ewwel snin tal-aqda tal-kittiba tal-Malti, nafu li fittra li Franġisk Xavier Caruana kiteb fil-Ħabib, dak iż-żmien il-gazzetta kien jisimha tas-7 ta' Jannar tal-1922, huwa awgura li matul dik is-sena l-Malti jidher taħt libsa waħda, nikkwataħ taħt libsa waħda. Kiteb hekk għax kien li fl-istess ġurnal fil-21 ta' Settembru tas-sentej qabel, ġifri fl-1920, għamel sejħa biex titwaqqaf għaqda li tħares l-ortografija tal-Malti. Beda jħeġġeġ għat-kittieba tal-Malti sabiex jinaqdu fl-imkien. Kienet stedina biex titfassal sistema waħda għal-kitba bil-Malti li tkun tajba għal kulħadd. Dan il-ħsieb seħħ fl-14 ta' Novembru tal-1920 bit-twaqqif tal-aqda tal-kittieba tal-Malti. Fil-laqgħa waqfu żewġ kummissjonijiet ta' 8 kittieba biex joħorġu bi proposta għal alfabet u ortografija ġodda tal-Malti. Sa dak iż-żmien kulħadd kien jikteb il-Malti bil-mod tiegħu, uħud skont regoli grammatikali u oħrajn jikdbuh kif iħossuh. Il-ħsieb ta' Franġisk Xavier Caruana u ta' dawk li wieġbu għas-sejħa tiegħu kien li l-Malti jikseb id-dinjità tiegħu bħala lsien li għandu grammatika, ortografija u letteratura stabbiliti. Dawn is-sissien diġà kien fassalhom Vassalli fis-seklu ta' qabel. Dunkar mill-bidunet kien fost dan in-nukleju ta' awturi u edituri li wieġbu għas-sejħa ta' Franġisk Xavier Caruana u kien fost is-36 kittieb, ġurnalist u edituri li iltaqgħu fl-Unjoni Kattolika San Giuseppe biex iwettqu l-ħsieb tagħhom. Kif jgħid Dunkar minn nifsu, l-ewwel pass l-aktar jibes, għalhekk min jibda għad li ma jasalx, ikun mexa aktar minn min warajh jissokta u jtem. L-għaqda approvat l-alfabet fit-18 ta' Deċembru tal-1921 u bdiet tħeġġeġ l-użu tiegħu fost il-kittieba, l-edituri u d-dipartimenti tal-Gvern. F'Novembru tal-1924 l-għaqda stampat it-tarif fuq il-kitba Maltija, il-manwal tal-ortografija u l-grammatika li kien kompilat u editjat minn Nino Cremona mejjun minn Gianni Vassallo. Kienet rebħa kbira. Ftit ta' snin wara, fl-1934, meta l-ortografija mfassla u nfissla mill-laqda tal-kittiba tal-Malti saret uffiċjali u bdiet tiġi malma fl-iskejja tal-Gvern. Minn hawnhekk l-għaqda bdiet taħdem biex is-sistema ta' kitba li ħarġet biha tibda tintuża minn kulħadd. it-triq ma kienx faċli kif jistqar Daniel Attard fil-ktieb li semmejna qabel u nikkwotah għal-bidu minkejja li diversi kittieba li kienu ftit għaxriet bdew jiktbu fil-gazzetti bl-ortografija tal-għaqda ma kunux wisq dawk li bdew jippubblikaw xogħlijiethom bil-Malti l-ġdid. Minkejja dan wara biss 3 snin mit-tfassil tal-alfabet, l-għaqda pubblikat it-tarif fuq il-kitba Maltija f'Novembru tal-1924 u f'tem ta' 4 xhur bdiet toħroġ il-Malti kif kien ħabbar appuntu Caruana fil-Ħabib tal-15 ta' Jannar tal-1925 u hawnhekk ħan nislet xi pubblika meta ħabbar il-pubblikazzjoni. U jgħidlek il-għaqda tal-kittiba tal-Malti sejra toħroġ kull 3 xhur ktieb ta' 24 faċċata. Ikun imżewwaq b'kull xorta ta' tagħlim, sew fuq l-ilsien Malti, ġifieri ortografija, etimoloġija, storja, sew fuq kull ħaġa li l-Malti jista' jinħtieġ, kif fuq snajja jew arti, kemm ukoll fuq ir-reliġjoni mqazza tagħna. Ikun fih ħajja fil-qosor ta' xi Malti li jkun jissemma u tarbil ta' xi ktieb bil-Malti, illum ngħidu l-reċensjoni. Kull kopja kienet tiswa 6 soldi, jew kellha xellin u 6 soldi għal min xtaq jabbona. Kemm il-ħlas kif ukoll il-kitba kellhom jaslu għand FS Caruana fil-indirizz tiegħu 19 dak iż-żmien 19 Strada Reali l-Belt u kull imsieħeb fl-għaqda bil-miża ta' mħallsa kien jirċievi l-Malti b'xejn, kif għadu jsir sal-lum. L-ewwel editur tar-rivista kien Giuseppe Muscat Zoppardi li kien qed imexxi l-għaqda u l-ewwel ħarġa fuq il-faċċata turi x-xahar ta' Marzu. Muscat Zoppardi kien ċar ħafna fid-direzzjoni tal-pubblikazzjoni, l-għaqda kellha tevita kwistjonijiet politiċi u rieda tħabbrek biex teħles nikkwotah mill-lajb li fih jinsab il-sin Malti.
kif jiexet l-ewwel editorial bit-titlu l-ewwel kelmiet. L-ħsieb tagħna u biss li nxardu dejjem iżjed il-qari tajjeb tal-Malti. U ċerta li l-qarrejja li l-kitbiet fir-rivista se jkunu kollha miktubin minn kittiba mill-aqwa li kienu se jikbu fuq suġġetti varji. Kif tixet l-ewwel ħarġa ta' il-Malti, Dunkarm ma kienx biss poeta imma wkoll prożatur. Eżatt wara l-editorial ta' Muscatot Soppardi, insibu l-ewwel minn sensiela ta' kitbiet ta' Dunkarm bit-titlu Is-sena tal-kitba. Fl-ewwel numru nsibu wkoll il-poeżija enkjomastika tiegħu lil Monsinjur Mikiel Gonzi. U dina għamilha għax insertat saret il-konsegrazzjoni tiegħu bħala isqof ta' Għawdex. Din it-tradizzjoni li l-President ikun ukoll editur inżammet għal 20 ta' snin. U ftit żmien wara l-mewt ta' Ġuża Muscatat Soppardi fl-1927 Dunkarm ħatmun fidejh kemm tal-Aqda kif ukoll ta' il-Malti. U dam direttur tiegħu mill-1929 sal-1942, 13-il sena. Kif osservat Marita Kassar fir-riċerka li għamlet dwar Dunkarm bħala prożatur, nikwota, il-qada soċjali kienet qiegħda tħejji ruħha għal bosta bidliet kbar, waqt li l-kwistjoni tal-lingwa s-soktat tifret lil poplu f'żewġ estremi kontra xulxin, li bħala regola kienu mhux biss kurrenti ta' ħsieb, iżda wkoll impenn partiġjan. Kull diskors dwar l-Irsil Malti ma setax inħeles minn konnotazzjonijiet ta' xeħta partiġjana. Għal dan il-għan Dunkarm kien il-figura ideali li se tara fit-triq tan-nofs bejn iż-żewġ estremi. Il-biografu ta' Dunkarm, Giuseppe Cardona, jgħid hekk: mill-ewwel ħarġa ta' Marzu tal-1929 jibdew jidhru dawk l-editorjali mill-qutin, flokhom, blak li mżejjed, imma daqshekk ieħor jaqtaw fil-laħam il-ħaj. Jekk Muscatat Soppardi lill-edewa tal-Malti kien isawwathom bil-sienu, kif jgħid il-Professur Giuseppe Gallia, Dunkarm kien iwiddibhom bil-ħlewwa u bil-qawwa tal-kitba mirquma tiegħu. Dunkarm ma tantx kien jinqala biex jaqbeż bil-kliem għall-għaqda, mhux bħal Ġuża Muscatot Soppardi li kellu l-sinu jaqta daqs stellerita u meta jibda jfendi fuq il-Malti ftit kienu dawk li jistgħu jeqfulu. Dan ukollu minnu, Muscatot Soppardi mħarreġ ipperora fil-qorti u Dunkarm studjus u ħassieb, iżda waqt li kliem tal-ewwel intilef, il-kitba tat-tieni għadha hemm f'kull ħarġa ta' il-Malti. Sal-1942 meta kellu jħalli minħabba it-taqlib tal-gwerra. Għal matul is-snin jaħarqu tal-kwistjoni tal-lingwa fil-figura ta' Dunkarm laqda żammet id-distanza meħtieġa mill-partiti politiċi. Bħala qassis u bl-istil prudenti tiegħu, Dunkarm dejjem fisser l-argumenti bil-kalma biex tinstab soluzzjoni għal problemi ortografiċi u fisser femtu dwar kif għandu jimxi l-ħsieb tal-letteratura bil-Malti. Dwar l-editorjali, Marita Kassar tfisser li nikwota fil-qofol tagħhom l-editorjali huma espożizzjoni tajba ħafna tal-ima prinċipji politiċi u estetiċi kellhom jiksbu prominenza fil-kas tal-Malti. Lingwa qadima iżda li kienet jonqos għall-ħila ta' kittiba serji. L-antiju dejjem jibqa' wieħed dak li juri s-setat li jħaddan l-Irsil Malti. Mir-riċerka li għamlet joħroġ li l-editorjali ta' Dunkarm jistgħu jiġu klassifikati fi 3 kategoriji. L-ewwel kategorija uħud mill-editorjali jiddiskutu l-poeżija Maltija bħala mezz ta' tagħlim mill-aktar essenzjali għall-edukazzjoni f'Malta, filwaqt li jitkellem fuq il-poeżija bħala realtà mistika. Fit-tieni kategorija insibu dawk l-editorjali ta' xeħta estetika, bil-għan li Malta jkollha l-letteratura tagħha bħal kull pajjiż ieħor. U fit-tielet kategorija l-editorjali li jitkellmu fuq il-ħtieġa ta' kull Malti li jaraf jindokra tajjeb il-lingwa Maltija b'ortografija, alfabet u grammatika kif xieraq. Mhux l-ewwel darba nsibu editorjal fuq l-għajn u l-akka ta' Dunkarm. 13-il sena jfissru 52 editorjal, mhux ċajta. All right? Editoriali, għax dawk is-snin laqda kienet appuntu toħroġ il-Malti 4 darbit f'sena. U fil-fatt fuq kull 10 kienu jistampaw l-ewwel ktieb, it-tieni ktieb, it-tielet ktieb u raba ktieb mas-sena li tkun. Jista' jkun li hemm xi editorjali forsi ma kitibhom xew, imma xorta waħda jibqa' l-fatt li huwa numru kbir. Kif rajna, Dunkarm beda jippubblika xogħlietu fil-Malti mill-bidunet, kemm proża kif ukoll poeżija. Mir-riċerka li għamilt jidher li hemm mill-inqas 36 xogħol fi proża li jinkludu wkoll xi traduzzjonijiet u kważi 100 poeżija fil-Malti. Minix ċerti għandix preċiż, ma
Jiena għoddejt 96, imma bej wieħed ieħor il-ħaqna l-100. Deru fil-Malti sewwa dawn u fosthom insibu wħud mill-aqwa tiegħu. Ngħidu aħna l-innu Malti, xenqet ir-raba, nonnom nies Morjar, żagħżugħ ta' dejjem, il-ġerrejja u jien, lil Malta u lil Malta wara 2000 attakk mill-ajru. Tajb ngħidu li minkejja l-ħruxija u d-batija tat-tieni gwerra dinjija u l-iskarsezza ta' kollox, inkluż il-karta, il-Malti baqa' joħroġ. Miraklu. Kienet ħaġa xirqa li laqda issa l-Akkademja tal-Malti issellem lil Dunkarm ukoll wara mewtu bħarġit speċjali għalih. Dik ta' Diċembru tal-1961, appuntu ftit wara li miet, li kien fiha xi ftit insomma poeżiji u referenzi għalih u artikli, imma l-aktar kienet it-tielet u raba' ktieb tas-sena ta' 1986. Dak kien dedikat lilu kollu kemm hu feluq il-25 sena minn mewtu. Nagħlaq billi nislet kliem Dunkarm mill-editorjal ta' Il-Malti ir-raba' ktieb tal-1930. Jgħidlek Dunkarm fl-editorjal, niżuħar l-Alla. B'dan il-att, ir-rivista tagħna tagħlaq is-6 sena ta' ħajjitha. Omor sabiħ għar-rivista letterarja bil-Malti f'pajjiż ċkejken fejn l-ebda oħra ta' surita ma tawlet qatt aktar minn sena jew tnejn. U kieku Dunkarm għadu magħna llum. X'kien jgħidilna? Il-pubblikazzjoni tawlet u għalqet 100 sena. Illum toħroġ darba fis-sena, forma ta' ktieb u talterna bejn ħarġa letterarja, ħarġa akademika, kif ukoll kultant xi ħarġiet speċjali. Imma naħseb li taqblu miegħi li għatfadlilna x'naqtfu biex tassew naslu fejn xtaq il-poeta kif fisser fil-poeżija tiegħu stess nar tat-tiben. L-imħabba tal-sin Malti mhix kbira daqskemm tidher, timla ta' 1000 fil-fom imma ta' 10 s-sider. L-imħabba tal-ilsin tagħna jeħtieġ tiġi minn ġewwa, jekk irridu kif jixraq inkunu Maltin sewwa. Grazzi. Dwar dan is-sunett li se nisimgħu issa, Oliver Friġġieri jikteb hekk. Dunkarm ibiddel il-Mikiel Anton Vassalli f'manifest mill-aktar ċar ta' twemmin tiegħu fl-individwalità Maltija li mill-livell ta' għażla kulturali kellha tgħaddi għal livell ta' għażla politika, jiġifieri għall-indipendenza għal ħelsien minn kull għamla ta' ħakma barranija fil-pajjiż. Tajjeb niftakru wkoll illi Vassalli kellu dellu tqil u bata l-eżilju, il-ġuħ u l-faqar għall-ideali tiegħu. Minkejja l-preġudizzi li baqgħu miegħu saħansitra wara mewtu, Dunkarm ma beżax ifakru u fl-1929 felu il-100 sena mill-mewt ta' Vassalli iddedika traduzzjoni ta' Ise Polkri ta' Ugo Foscolo, jiġifieri l-oqbra, lil Mikiel Anton Vassalli. Oliver Friġġieri jfissrilna illi lil Mikiel Anton Vassalli huwa xogħol importanti ħafna mhux biss fih dan il-kwadru tal-opra kollha tal-poeta huwa sunett perfett illi jħabbata f'dik li bravura teknika ma' wit irda l-aqwa sunett illi qatt inkiteb bil-Malti. Nistieden issa lil Professur George Farrugia jaqralna s-sunett lil Mikiel Anton Vassalli. Vassalli, meta narrex ġewwa ħsiebek, il-ħsieb li kiber ma' żużitek fruma, u kif fissirtu fit-taħdid ma' ħbiebek meta lill-artek rajd bil-ħan maħkuma, u n-nafra tas-sultan li xejn ma ġiebek wara twissija baqa l-kbir maħduma, u l-awġ u l-ar li nġabar wara biebek u l-ħabs u l-ħarba f'nofs tal-lejl mitmuma, Malti safi tas-sew joħroġ minn fommi. Mhux għax għallimtna il-ġmiel, is-saħħa, il-għana tal-sien li tkellmu bih ommok u ommi, iżda għax ħabbejta lil din l-art ħanina. U kont ewlieni fost in-nisel tagħna li ħsibt il-jett li nkunu ġens għalina.
Francesco Ferris, illi fl-1916 ħajru jibda jikteb l-innijiet u l-ewwel tnejn kienu l-innu ta' filgħodu u l-innu ta' flaxija. Il-ħsieb wara dawn l-innijiet kienu li jitkantaw mit-tfal tal-iskola u hekk titla' ġenerazzjoni illi tkun taf tkanta dawn l-innijiet u bil-mod dawn jitlu wkoll fil-knejjes. Il-ħsieb seħħ ħafna snin wara meta fl-1927 Monsinjur Ferris inħatar Ministru tal-Edukazzjoni u talab lis-Sur Mas Giuseppe Caruana biex jikkomponi l-mużika għal dawn l-innijiet. Innijiet oħra magħrufa huma fil-ħlewa ta' Mejju u l-innu lill-Qalb ta' Ġesu. Dawn l-innijiet immużikati mis-Sur Mas Giuseppe Caruana b'melodiji tant ħelwin jiġbru fihom bosta ħsibijiet profondi imfissra b'mod l-aktar sempliċi. Huma teżor illi jistħoqlu li jibqa' magħruf u ma jitħallix jintesa, jgħidilna Giuse Cardona. Ħasra tassew il-lum ftit li xejn għadna nisimgħuhom jitkantaw fil-knejjes tagħna, forsi bl-eċċezzjoni ta' fil-ħlewa ta' Mejju li għadu popolari. Professur Joseph Vella jistqar li fil-kamp tal-innu reliġjuż isem Dunkarm huwa intrinsikament marbut ma' dak ta' Giuseppe Caruana. Il-freskezza nidja primaverili ta' fil-ħlewa ta' Mejju, l-espressjoni mqanqela ta' tina l-ħlewa, is-sentiment reliġjuż ta' nadurawk jaħobs tas-sema, it-tama mweda ta' bidu ġdid tal-innu ta' filgħodu u s-sodisfazzjon għajjien tal-innu ta' flaxija, innijiet li Dunkarm għaraf jaddilna fi kliem tant mirqum u profond u ma kollha espressi b'mod insuperabbli fil-mużika ħelwa ta' Caruana. Lan ta' dawlanijiet dejjem kien li jitkantaw mill-ġema, mhux biex li jitkantaw minn kantanta waħeda bħalma se nagħmel illum. Ħossukom liberi, nimmaġina li jekk qed jismana x'imkien Dunkarm il-lejla jieħu pjaċir li kieku jekk tafuhom tinaqdu miegħi f'din il-ġabra li se nagħmlu jiena u Jacob flimkien. Nadurak jaħobs tas-sema frott l-imħabba li zjedni għalik l-anġli tlong titniet inti l-ena tal-bnedmin nadurak jaħobs tas-sema frott l-imħabba li zjedni. Tina l-ħlewa tal-isna tas-sema biex il-ġieli jixraqlek natuk għal-bħanina li taħfer li taħfer kif ħabbejtna nixtiequ nħobbuk qalbi mqazza ta' Ġesu li berikt it-tfal xkejkni kebbes fina in-nar ta' mħabbtek żommna miegħek imħadni. Fil-ħlewa ta' Mejju lontana Marija u kemm daħlejju dak ismek sabiħ kemm toħroġ qawwija dil-kelma minn qalbna bit-tama li tagħna jagħtik l-akbar ġid. Intlax tas-sema ix-xemx tal-ħolqien intlob ta' minn ħalqek bik mimli kull żmien. Reġa' sema jagħmu lejlek
jinselbulek l-art u s-sema kull filgħodu bl-għal-sin jamu lejja nisik ħajr għaliex int tal-ħajja s-sit fik is-seta fik il-ħnina int fawwara ta' kull ġid. Grazzi lil min kanta miegħi. Naddu issa l-poezija il-kelma li torbot ruħha sewwa mal-sienna u ma' ħajjitna. B'kelma tista' tferraħ qalb muġuwa, tista' tbikki u tġellet, tista' tqanqal il-qlub jew tgħin lil minhu mislub. Dan hu l-ħsieb ta' Dunkarm f'din il-poeżija ftit li xejn magħrufa tiegħu. Kliemu aktar u aktar jotta lina llum meta bil-mezzi soċjali li għandna f'idejna nsibu min ifajjar bla doċċ mingħajr li ċken sens ta' responsabbilta f'dak li jgħid u f'dak li jikteb. Kieku l-kliem kien ġawar, iskiet aħjar minnu, jgħid il-qawl Malti, u nistieden issa lil Daniel Attard jaqralna l-poeżija il-kelma. Il-kelma. Kelma, xi tkun inti? Min fejn ġejt? Meta tnissilt? Ġejt minn Alla f'ħin ta' berqa? Jew biżmien fli int biddilt? Ġejt kif ġejt, int l-isbaħ l-akbar fost kemm hawn neġubijiet. Meta moħħi jieqaf fuqek nilmaħ dawl bħal ta' smewwiet. Toħroġ biss mill-fom tal-bniedem għax tal-fema intelm sabiħ, mhux bħalana tal-asafar illi jdoq u jmur mar-rieħ. Ħsieb u nifs is-sura tiegħek qalbek donna l-sien in-nar, tal-imħabba fik il-ħlewwa, tal-mibeda fik l-imrar. Kemm il-darba imlisna f'waqtek, tfejt il-qilla ta' sultan, u tal-ħnina mhux ta' qabar għal ħatin berraħt il-ħdan. Kemm il-darba f'nofs taqtija fejn il-għadu kien rebbieħ, bħal sajjetta nsama leħnek u mewwit tal-għadu drieħ. Iżdint kont li fdar l-imħabba tħalt ħallila 6 snijiet u tfajt sħaba mdardra u kera fuq ix-xemx ta' żewġ ħajjiet. Imis nisimgħu issa B'dana kollu ta' Dunkarm, sunett illi huwa xi ftit jew wisq minsi imma jibqa' jgħod kemm idum il-bniedem f'din id-dinja. Dan qed ngħiduha li x'għadna sal-lum nisimgħu bi gwerer u l-qirda li jġibu magħhom. L-aħbarijiet li jaslulna fil-kumdità ta' djarna u f'sekonda aħbar oħra tnessil ta' qabilha, isu qatt ma kien xejn. F'sunett ieħor x'inħobb ma nħobbx il-gwerra miktub fi żmien meta Malta kienet magħrufa bħala l-infermiera tal-Mediterran u deret tal-ewwel darba fil-5 ta' Jannar 1915 fil-ġurnal Il-Ħabib. Dunkarm huwa ċar ħafna fid-dikjarazzjoni tiegħu. L-istqarrija ma nħobbx il-gwerra toffri idea ċentrali, memorabbli bejn dak li hemm sabiħ fil-ħajja li jvarja minn persuna għal oħra u dak li hemm mikraħ fil-gwerra li donnu huwa l-istess għal kulħadd. Għax f'din il-poeżija ta' Dunkarm il-gwerra m'hemm xejn sabiħ fiha. Fis-sunett B'dana kollu Dunkarm itenni l-istess ħsibijiet imma aktarx bħarsa mifruxa fuq il-ġrajja umana sħiħa, volta illi tiġbor fiha il-fidwa tal-bniedem bl-inkarnazzjoni tal-Messija. Wara kollox Dunkarm kien qassis u dmiru kien li wassal l-aħbar it-tajba. Nistieden issa lis-Sinjura Antea Enriquez taqralna s-sunett B'dana kollu. B'dana kollu. Il-ġraja tal-bnedmin bdiet bil-ħruxija.
Ejra miġnuna ħonqot lill-imħabba, il-kbir fost żewġ ulied bidnub it-tabba u l-art ħamret bid-dem li kien bl-ħtija. Minn dakinhar is-snin għaddew bil-mija bl-eluf u l-erf li bit-tiġrib jitrabba kiber bla tarf. Iżda lena li jixabba lill-qalb ma wassalx miegħu fit-tiġrija. U niżel dawn mis-sema u qal is-sliema tagħkom minn Alla, kunu ulied għannuna ta' missier wieħed li ma jafx il-tiema. Xterdet l-aħbar ta' twajjeb magħna u għel. B'dana kollu ta' sikwiet ejra miġnuna, it-tenni il-ġrajja ta' Kajin u Abel. Nistiden issa lill-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u Gvern Lokali, l-Onorevoli Owen Bonnici, sabiex jagħmel id-diskors tiegħu. Eccellenza, President ta' Malta, Sur Franza Ġus, Kap Eżekuttiv ta' Festivals Malta, Sergio, Kompa Eżan, sellem lil Joe Borġ u l-persuni kollha distinti illi qegħdin magħna illum. Kull nazzjon għandu l-ġiganti immortali tiegħu. Kull pajjiż għandu nies illi iddistingwew ruhom fil-qasam tagħhom. Fil-mediċina, fl-arti, fil-kultura, fil-liġi, fil-politika, fil-istorja, fil-letteratura. Wieħed minn dawn l-ġiganti kbar immortali Malti huwa Duncan Msajla, il-poeta nazzjonali, il-bniedem li saħħilna l-aqwa mezz għall-identità tagħna il-sim pajjiżna. U 64 sena wara mewtu, kif rajna l-lejla, leħen Duncan għadu sod. Illum smajna ħafna dwar dan il-ġigant immortali u segwejna siltiet mix-xogħlijiet tiegħu, tajnih il-ġieħ li jistħoqlu u jistħoqlu iktar. Duncan mis-saċerdot umli minn ħażebbuċ, riservat, ħassieb, intellettwali li jgħix ħajja kwieta. Duncan mill-poeta l-patriott, id-difensur kbir tard twelidu u pilastru ewlieni tal-lingwa Maltija. Is-saċerdot li mitfqir imma sinjur fejn jidħol il-wirt li ħallinna u l-identità kulturali ta' pajjiżna. Duncan il-poeta li ħallinna patrimonju poetiku kbir li żejjen il-letteratura Maltija. Illum ikkommemorajnieh u fil-verità qatt ma waqafna nagħmlu dan għaliex ġenerazzjonijiet sħaħ ta' tfal u studenti jistudjawh, jaqrawh u jgħixuh fl-iskejjel. U meta ninaqdu fl-imkien biex insellmu lil pajjiżna lil din l-art ħelwa bit-talba tal-innu Malti, inlisnu l-kliem immortali li kiteb Duncan Msajla. Il-mibki professur u ġigant ieħor letterarju Oliver Friġġieri kien sejjaħlu profeta ħerqan ta' Malta ħielsa. Għaliex Duncan kien Malti l-ewwel u qabel kollox. Kien Malti li ried li Malta tkun tal-Maltin. Kien Malti li qis lil pajjiżu bħala ommu u ħabbu l-pajjiżu b'imħabba tal-ġen. Dan naraw b'mod qawwi ħafna fil-poeżija tiegħu lil Malta, fejn iddikjara l-imħabba inkondizzjonata tiegħu lejn art twelidu. Iżda daqshekk lil ħadd u Malta tiegħi għax int biss ommi, inti tajtni l-isem u għadmek għadmi u demmek jiġri miegħi. Daqshekk lil ħadd għaliex hekk inti żejra setetek huma kbar fir-ruħ u l-ġisem u ġmielek sa fil-kbar nissel lejra. Kien Malti li ried li art twelidu titmexxa mill-Maltin u ħadem għal dan il-għan bl-aħjar mod li kien jaf. Kif qal il-ħabib tagħna bil-kelma. L-imħabba tiegħu lejn art twelidu kienet tidher ukoll
fl-ammirazzjoni li kellu għal patriotti Maltin oħra li ġew qablu. Sonett li baqa jissemma u li smajnih illum kien dak li kiteb fġieħ Malti ġgant ieħor Michel Anton Vassalli. Meta qallu kif smajna diġà, Malti safi tassew joħroġ minn fommi, toħroġ minn fommi, mhux għax għallimtna l-ġmiel, is-saħħa, l-għana tal-isem li tkellmu bihom u ommi, iżda xħabbejta lil din l-art ħanina u kont ewlieni fost in-nisel tagħna li ħsibt il-jett li nkunu ġen salina. Dunkarm ħalla din id-dinja 63 sena ilu. U allura la laħaq l-indipendenza, la laħaq Malta Repubblika u lanqas Malta ħilsa. Ebda waħda minn daw l-avvenimenti ma laħaq Dunkarm u min jaf x'poeżija kien jikteb fuq kull waħda minn dawn l-episodji importanti. Però Dunkarm żera iż-żerrija li waslet biex politiċi ġganti, kittieba ġganti, ħassiba ġganti, mexxew lil poplu fit-triq li waslet għal Malta indipendenti, ħilsa u sovrana. Dunkarm tant ħabb il-sim pajizu illi ċaħħat lilu nnifsu milli jkun magħruf sew barra minn xtutna. Dan għaliex Dunkarm kien għażel li jikteb l-aktar bil-Malti. Seta' jikteb bil-sin ta' pajjiżi oħrajn, l-Ingliż u t-Taljan għax anke kiteb bit-Taljan. U ċerti li kieku kiteb iktar bit-Taljan u bl-Ingliż kien jikseb fama internazzjonali iktar milli kiseb f'pajjiżna. Però għażel li jikteb kważi esklusivament bil-sin ommu. U din hija lealtà lejn pajjiżu ċkejken, però waslitu biex ikun rikonoxxut bħala il-poeta nazzjonali. ċert li jekk dan il-ħsieb li qed naqsam magħkom illejla qatt għadda minn moħħu ma ħabber rasu xejn għaliex Dunkarm mhux il-fama fittex, iżda l-imħabba lejl l-sin ommu. Xar wara li miet kif qalilna ġew ftit iktar qabel, sar editorjal fir-rivista Il-Malti ta' Diċembru 1961 u il-Malti selmitlu b'dan il-mod u xtaqt naqsmu magħkom fil-qosor fejn il-Malti għajtek bil-ħidma u l-ħila ta' Dunkarm u nisaqlin bħalu li l-sim Malti xettel kiber u fetaħ friaj u żewwa binwar. Issa l-sin tagħna ħapostu f'pajjiżna u qed jaqdina mhux biss fil-ħajja ta' kuljum, iżda qiegħed jagħti sura lir-ruħ tal-ġens Malti u jwettaq il-kultura Maltija imnisla minn den Malti. Dunkarm huwa f'kull sens missier ta' kulħadd, missier nazzjonali, figura li permezz tat-talba immortali tal-innu Malti taqqat il-poplu Malti kollu pon wieħed. U ma hemmx mument wieħed aqwa u isbaħ meta il-koll flimkien ixini l-fema tagħna, naħsbuha kif naħsbuha fuq ħafna affarijiet, però meta nlisnu l-istess kliem huwa dak il-mument li nkantaw l-innu Malti. Dak il-ħin aħna nlisnu l-istess kliem. U f'dan is-sens 64 sena minn wara mewtu, Dunkarm jibqa' relevanti illum u relevanti għada. Relevanti għaliex l-imħabba li wara lejn pajjiżu u x-xewqa li jaraħ ħieles irrelevanti llum ukoll. Aħna l-koll irridu li Malta tagħna tibqa' sovrana, ħilsa, tiddetermina id-destin ta' wlieda. Relevanti għaliex l-għaqda fost il-Maltin li stant stinka għaliha Dunkarm irrelevanti daqstant illum u għada daqskemm kienet 64 sena ilu. Għax mifrudin niġġarfu. M'hemmx argument fuq għadi. Mifrudin niġġarfu. Imma maqudin bħalma tqurit l-istorja nelbu kull sfida anke sfidi li l-pajjiżi oħrajn farkuhom. Relevanti għaliex Dunkarm 64 sena ilu kiteb dwar l-imħabba tiegħu lejn l-ambjent u l-pajsaġġ naturali Malti u llum għaddaqs illum ma nħossu tant il-ħtieġa li nitkellmu wkoll dwar kif nistgħu ngħixu aħjar f'livell ta' kwalità ta' ħajja aħjar f'dan il-pajjiż tagħna li tant inħobbu.
rilevanti għax illum u għada inkomplu nitolbu lill-Alla lis-saċerdot Dunkarm ħabb qalbu kollha u flimkien ngħidulu seddaq il-għaqda fil-Maltin u slim. Grazzi ħafna.